Il-Prim Ministru Joseph Muscat irreaġixxa għall-aħbar li fl-Italja rreżenja l-Prim Ministru Matteo Renzi. Wara laqgħa tal-Musek fejn iddiskuta temi Ewropej, il-Prim Ministru qal li minkejja dan huwa fiduċjuż li r-relazzjoni mal-Italja jibqgħu b'saħħithom. Fl-istess ħin ikkummenta dwar il-kwalitajiet ta' Renzi, mexxej Taljan b'rabta pożittiva ma' Malta. Nemmen li qatt għandu biex ngħidu hekk l-età u l-enerġija biex aktar il-qudiem jerġa' jidħol fix-xena at the highest levels, ma dik hija deċiżjoni li tieħu. Min-naħa Maltija istituzzjonalment ma jinbidel xejn, il-relazzjonijiet tagħna mal-Italja jibqgħu b'saħħithom. Fid-dawl li l-Italja tiffaċċja sfida kbira bl-immigrazzjoni irregolari, xi ħaġa li kien jesperjenza pajjiżna sa ftit snin ilu, ma naqsux id-domandi dwar is-suġġett. Aħna qed naħdmu bis-sistema tal-Frontex, is-sistema tal-Frontex mhijiex ħadd inbidel u aħna qegħdin naraw allura is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi. Dak ħajkun min jmiss issa r-raba' Prim Ministru Taljan li ħajkolli nagħmlu relazzjoni miegħu matul din il-leġislatura, huma affarijiet li lil mill-dispjaċir personali huma affarijiet li jiġru fil-politika rridu nibqgħu mixin il qudiem. Sfida oħra tista' tkun il-qagħda ekonomika fl-Italja b'effett immedjat anke fuq il-munita euro. Li huwa kwistjoni li wieħed irid joqgħod jħares liha b'mod mill-viċin hija jekk l-analiżi ta' gazzetti bħal Financial Times bħal Wall Street Journal huma korretti li jista' jkun iktar diffiċli għall-Gvern Taljan biex jieħu passi fuq numru ta' banek li jista' jkunu qegħdin sitwazzjoni pjuttost prekarja u allura min-naħa l-oħra għandna sistema Ewropea li tigverna dawn l-affarijiet dwar każijiet ta' banek li jkunu f'dawn is-sitwazzjonijiet u s-saħħa tista' tkun tested. U ftit ġimgħat qabel Malta tieħu tmexxija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru tkellem dwar l-isfidi li jeżistu fil-kontinent u kif il-politiċi jridu jagħmlu l-bidliet li hemm bżonn.